In-nies għandhom jemmnu fija u jarfu l-abilitajiet ta' nies bħali mingħajr ma jkunu distratti bid-diżabilità li jaraw quddiem għajnejhom. Hija din ix-xewqa ta' ċkejken Beppe Caruana tfajjel ta' 9 snin li nsab fil-5 sena tal-primarja li bħila u suċċess rnexxielu jiddokumenta l-ġrajja tiegħu fil-ktieb intitolat Il-Mawra tiegħi fl-ispazju. Lan wara dan il-ktieb illi ġie mniedi waqt konferenza tal-aħbarijiet huwa illi titqajjem kuxjenza b'rabta mal-kundizzjoni tal-awtiżmu b'dik ta' Beppe tkun waħda illi xxekklu milli jikkomunika verbalment. Beppe kien akkumpanjat mill-ġenituri tiegħu Joseph Caruana u Olivia Gallia Sejkel fejn ommu saħqet illi grazzi għal diversi metodi differenti ta' komunikazzjoni u l-għajnuna tal-esperti mediċi rnexxilhom joħorġu l-potenzjal ta' tfajjel u jwettqu dak il-pass illi wassalhom eqreb għal ħsibijiet u wisq aktar l-emozzjonijiet tiegħu. Permezz tal-hekk imsejjaħ Rapid Prompting Method l-om spjegat illi ħareġ fid-der li l-livell ta' qari ta' Beppe kemm fil-Malti kif ukoll fl-Ingliż kien wieħed avvanzat. Bdejna nintroduċu dan il-metodu bil-mod il-mod, ġibna anke nies fil-fatt minn barra biex anke jagħtu ċertu training. U meta ovvjament qabad dan il-metodu b'mod effettiv, kien beda jesprimi li jixtaq jikkomunika persuna bl-awtiżmu xi tħoss. U bekk ġifieri il-proċess bekk ġie tal-ktieb jiena ovvjament ħontetlu isma' importanti li tesprimi ruħek, li ovvjament tikteb u fil-fatt beda b'dan il-mod. Hija saħqet illi tfassil u l-kitba ta' dan il-ktieb ingħatat bidu meta t-tifel kellu 8 snin iżda grazzi għal din l-inizjattiva Beppe esprima l-ħsibijiet tiegħu u dak illi kienet jaffettwah mis-soċjetà ta' madwaru. Irnexxielu ġifieri joħroġ dak li xtaq jgħid, dak li kienet jaffettwah, kif jara fil-fatt il-kondizzjoni tiegħu kif taffettwah u rrid li ħaddieħor jifhmu kif il-kondizzjoni tiegħu taffettwah. Olivia spjegat li fil-kitba tiegħu Beppe ħoloq similitudni bejn ir-restrizzjonijiet tal-COVID-19 li bħala soċjetà kellna u għadna nġorruhom ma dak li tgħaddi minnu persuna bil-kondizzjoni tiegħu fil-waqt li stqarret li x-xewqa tiegħu hija dik illi jħossu ħieles. Ix-xewqa tiegħu li ikun f'ambjent li jkun ħieles, li jkun hu min hu, li jista' jesprimi ruħu u kif inhu u jiġi aċċettat. L-omm illi hija wkoll psikologa qalet illi huwa importanti li qatt m'għandna nissottovalutaw in-nies li jsofru minn xi diżabilità jew oħra iżda għandna naħdmu sabiex is-soċjetà tagħna tkun waħda inklusiva. Net News tkellem ukoll mal-illustratur tal-ktieb Nazrim Darduri. Ġi kollox naturali, ħadd pjaċir ħafna inti tkun qed taqra l-passaġġ u tkompli tpenġi fuq u ġust jiġi kollox imbagħad naturali. U plus jiena nħobb nuża dawk il-kuluri sbieħ, allura anke tpenġijiet tiegħi diġà maħluqin għal-atfal. Fil-waqt li l-ktieb mistenni jkun għal-beħ matul din il-ġimgħa, dan ser ikun qed jitqassam ukoll lill-istudenti tal-5 sena tal-primarja mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.